Hawn huma l-10 affarijiet li għandek tkun taf qabel ma ssuq e-scooter. 1. Ipproteġi lilek innifsek. Ilbes ġaketta ħafifa b'rifletturi u elmu. 2. Mur f'żona milquha fuq barra bħal parkeġġ. 3. Kun viżibbli. Qabel ma tibda, kun żgur li d-dwal tal-iskuter tiegħek huma mixewla. 4. Dejjem suq waħdek. M'għandekx trikkeb passiġġieri. 5. Oqgħod attent u ffoka fuq it-triq. Issuqx meta tkun taħt l-influenza tal-alkohol jew drogi u evita distrazzjonijiet. 6. Segwi r-regoli ġenerali tat-traffiku. Suq fuq il-korsijiet tar-roti kull meta jkun possibbli u moħħok hemm għal-limiti tal-veloċità. 7. Ħares il-quddiem biex tevita l-ostakli bħal ġebel, xquq jew binarji. 8. Għamel mossa bidejk biex tindika meta ddur. Ippruvaha minn qabel u bil-galwu jew uża l-flashes. 9. Oqgħod attent għad-dwal tas-sinjali tat-tidwir. Użati minn vetturi fl-intersezzjonijiet għax jaf tkun f'punt mhux viżibbli. 10. Ipparkja l-iskuter tiegħek f'żona apposta jew skont ir-regoli lokali. Dak kollox, issa lest biex issuq b'mod sikur.